Jien l-appell tiegħi huwa dan. Lil dawk kollha li qegħdin jikkonsidraw jew iddeċidew li ħajvvutaw għall-Partit Laburista l-ewwel darba nserħilhom rashom. Inserħilhom rashom li Malta Tagħna Lkoll mhijiex għajta tal-elezzjoni, mhija għajta ta' Gvern illi ħankun qegħdin wettquha. Dan kien il-messaġġ li wassal il-Mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat meta t-tlieta filgħodu kienet jiġi intervistat mill-ġurnalista Krista Kalwana fuq One Radio. Matul din l-intervista Joseph Muscat tkellem dwar il-kampanja pożittiva li mexxa l-Partit Laburista tul dawn l-aħħar 9 ġimgħat. Qal li sa mill-ewwel minuta tal-kampanja il-messaġġ tal-Partit Laburista kien wieħed pożittiv. Kienet deċiżjoni li forsi biex ngħidu hekk sorprendit lil xi wħud, imma hija deċiżjoni li nemmen illi il-poplu apprezza, jiġifieri li minflok wieħed joqgħod imaqdar lil ħadd ieħor immorru biex ngħidu x'għandna x'nipproponu aħna. Joseph Muscat tkellem dwar il-proposti li hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li qal li iktar milli manifest huwa roadmap ta' fejn il-Partit Laburista qed jgħid li pajjiżna jinsab illum u fejn irid imur. Il-manifest tal-Partit Laburista fih 20 priorità li gvern ġdid jaf illi se jwettaq. U biex dan isir, Louis Grech bħala Viċi Prim Ministru se jkun il-politiku responsabbli biex jassigura li dak li ġie wieħed f'dan il-manifest jitwettaq. Mhux ħankunu qegħdin nagħmlu wedid żejda, ħanipproponu biss dak li konvinti li nistgħu wettqu u ħawettqu aktar milli dak li qegħdin iwedu għax inkunu qegħdin naħdmu b'enerġija sħiħa u bi pjan ċar ta' implementazzjoni. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-entużjażmu li qatt ma kien hawn bħalu fost iż-żgħażagħ għall-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista. Iż-żgħażagħ mir-riċerka għalli jħabtu l-bibien, għalli jgħinu fil-policies, għalli jaħdmu bidejhom biex jgħinu f'din il-kampanja. Dawn iż-żgħażagħ mhumiex spettaturi huma protagonisti ta' din il-bidla. Dwar l-edukazzjoni, il-Mexxej Laburista qal li gvern ġdid irid jattakka l-problema tal-illetterizmu. Gvern ġdid jagħti iktar saħħa, poter u rispett lill-għalliema. L-investiment fl-għalliema huwa importanti daqs l-investiment f'kwalunkwe bini. Aħna nkomplu nibnu skejjel ġodda, imma importanti daqs il-bini huwa li nagħtu il-riżorsi neċessarji lit-teachers tagħna. Fl-intervista Joseph Muscat qal li ħadd m'għandu dritt li jitkellem f'isem gvern ġdid fuq postijiet tax-xogħol u żżid li min jaf b'każijiet bħal dawn għandu jinforma lill-Partit Laburista. Fl-istess waqt wissa li f'dawn l-aħħar jiem hemm min jinsab daru mal-ħajt u l-aħħar għodda li fadallu hija dik tal-provokazzjoni. Fl-istess ħin għamilha ċara li l-vjolenza mi qatt ġustifikata u l-pulizija se jsibu kull għajnuna mill-Partit Laburista. Fit-tmiem l-intervista Joseph Muscat iddeskriva il-ħidma li mexxa l-qudiem fl-aħħar 5 snin bħala proġett eċitanti. Nemmen li dan huwa proġett eċitanti, naħseb li huwa l-iktar proġett, wieħed mill-iktar proġetti eċitanti li qatt kien hawn fil-politika lokali, huwa privileġġ għalija illi kont wieħed minn dawk illi qegħdin inwasslu dan il-messaġġ lill-poplu.